Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. San George preka kienu ħobb jirrepeti talba sempliċi li l-poplu Malti tallem li kienet tajt sempliċement grazzi Sinjur Alla u għafirli Sinjur Alla. U aħna nibdew din l-qoddisa fl-aħħar jum tas-sena ċivika jew ċivili dan il-ħsieb. Ngħidulu grazzi lil Mulej u fl-istess ħin nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Nisqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirid tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni li l-Anġu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
itolbu. U Alla inti rid li l-imqazza Marija ssir omm ibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil Aaron u lil uliedu u għejdilhom: meta tbierku lil ulied Iżrael hekk għandkom tgħidulhom: ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħed il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena imberikhom. Il-kelma tal-mulej.
Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat lill-ibnu, imwieled minn mara, imwieled taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' wlied. U għax intom wlied, Alla bagħat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna, jgħajjad, Abba missier. U hekk m'intix iżjed il-sier, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb dak li kienu qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Meta tbierek lill-ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom meta tbierku lill-ulied Iżrael hekk għandkom tgħidulhom. U segwi talba sabiħa ħafna ta' barka fuq il-poplu. Ilina il-lejla f'dan l-aħħar jum tas-sena
2015 nixtieq nuża bħala qafas ta' dawn il-ftit riflessjonijiet. L-ewnet il-barka jagħtiha il-mulej. L-ewwel stedina li nixtieq niġbed minn dan il-fatt huwa li jiena flimkien magħkom nitlob maħfra ta' kemm il-darba li pretendejna li l-barka tiġi minna nfusna. Jekk hemm xi barka se noħolquha jew nivvintaw aħna. F'terminu tekniku tqil u inaċċessibbli dal-atteġġjament autosuffiċjenti jissejjaħ il-pelagianizmu. Pelagju kien bniedem għaref għal ħafna affarijiet tajbin imma xi żelqa fin-niexef kellu kollha aħna niftakruh ftit fin-negattiv l-imbierek Pelagju. U jippromuova teorija li l-bniedem bil-qawwa tiegħu innifsu jista' jilħaq is-salvazzjoni. Wassal l-awtonomija tal-bniedem fl-estrem tagħha li tiġħad il-bżonn tal-barka ta' Alla. Kull meta aħna ngħixu l-ħajja tagħna tant distratti li ninsew il-bżonn tal-barka ta' Alla, insiru ftit segwaċi ta' Pelagju. Illum fl-aħħar jum tas-sena u bi preparazzjoni għal sena ġdida, ejjew nirrepetu talba li tista' tinstema' banali imma li hija fundamentali. U nerġa' nirrepeti lil San George Preka. It-talba li kienu ħobbjejt ukoll kienet sempliċi u kienet tajtek. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Diffiċli ħafna titraduċija għaliex bil-Malti għandha qawwa mhux biss sentimentali ma spiritwali. Aħna ħafna drabi aqqas għandna l-kuraġġ ngħidu lil xulxin għandi bżonnok. Imma San George Preka fl-intimità li kellu ma' Alla seta jammetti dan il-bżonn radikali tal-mulej. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Il-barka tiġi minnik. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Dan il-verb huwa attwali ħafna. L-ewwel aspett tal-barka tal-mulej huwa il-ħarsien, il-protezzjoni. Tajduli għaliex attwali. Niftakru ftit fit-sitwazzjonijiet ta' terrur li aħna inkunu fihom meta naraw xeni ta' violenza gratuita bla ebda sinifikat, totalment negattiva li tkisser u toqtol ħajjiet innoċenti li qegħdin jgħixu l-ħajja tagħhom. U allura ma nistgħux ma nfakrux fit-tmiem ta' din is-sena f'tant vittmi innoċenti ta' violenza għamja u errida, ta' violenza terroristika
ta' violenza bla ġieħ, bla skop u bla futur. Imma aħna nippruvaw nipproteġu lil nfusna u l-libertà tagħna. Jiena nistieden lilna l-koll biex ikonna l-umiltà nitolbu l-ħarsien tal-mulej. Mhijiex fruha naf li huwa qatt ta' fidi u jiena nieħu l-opportunità biex insellem lil forzi tal-ordni kemm l-armata kemm il-pulizija li ddedikaw ħajjithom għas-sikurtà ta' pajjiżna għall-ħarsien tad-demokrazija tagħna. Imma l-barka tal-mulej tgħaddi wkoll minn din it-talba. Il-mulej iħarsek. Fl-2016 għandna bżonn il-ħarsien tal-mulej, il-protezzjoni tiegħu minn dawk li jridu joqtlu il-paċi soċjali li ksibna tul is-snin. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Dan huwa awgurju straordinarju f'din is-sena ġubilari li qegħdin niċċelebraw. Is-sena tal-ħniena. Il-mulej jurina l-ħniena tiegħu billi jurina wkoll id-dija ta' wiċċu. Jixħet anzi id-dija ta' wiċċu fuqna. Meta iħares lejna, ma jħares lejna bil-illa ta' mħallef vendikattiv, imma jħares lejna bħala dawl, bħala ġustizzja, bħala sabar, bħal faraġ. Jalla l-mulej f'din is-sena l-ġdida jurina l-ħniena. Jurina ħniena wkoll permezz ta' ħaddieħor. Aħna nimpenjaw ruħna bħala komunità nisranija li inħadmu l-opri tal-ħniena li jmissu l-ġisem u li jmissu r-ruħ. Ejjew għalhekk inkunu dawl għal xulxin. Il-mulej se juri id-dija ta' wiċċu fuqna u jurina l-ħniena anke permezz ta' ħaddieħor. Imma ma nittraskurawx is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni li fih il-mulej jurina l-ħniena bla qis tiegħu. M'hemm l-ebda sitwazzjoni umana imdella kemm imdella li tista' taħrab għal dejjem mid-dawl tal-ħniena tal-mulej. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. L-awgurju tiegħi għas-sena l-ġdida aħna u ntemmu is-sena 2015 hija li aħna jkollna l-esperjenza tal-imħabba tal-mulej u nkunu nistgħu nnomu fil-paċi li jagħtina hu. Din il-barka hija straordinarja fit-tmiem u fil-bidu ta' sena ġdida għaliex tatina l-barka tal-ħarsien, tal-ħniena u tas-sliem. Kemm ħaġa qaddisa li aħna nkunu ħaddiema tas-sliem, nkunu nies li bil-ħajja tagħna, bl-għażliet tagħna, inġibu l-paċi bejnietna fis-soċjetà. Impenn li jfisser li bil-mod kif niddialogaw mhux biss iridu jkun hemm il-marki taċ-ċiviltà imma tar-rispett reċiproku.
Ir-rispett tad-dinjità tal-persuna l-oħra. Imini. Hekk biss jista' jkollna l-veru paċi. Ma nistgħux ingawdu l-paċi li tagħtina l-imħabba tal-mulej jekk aħna neskludu xi kategorija mill-qalb tagħna. U talba kbira li nagħmel fuq il-familji tagħna illi kull membru tal-familji tagħna jħossu mill-uħ u minu imini. Nitolbu biex madwar il-mejda tal-familji tagħna ma jkunx hemm siġġijiet vojta għax eskludejna lil xi ħadd. Imma inħallu post vojt għal xi ħadd li se jiġi b'sorpriża għaliex iddendel ma' xi ħadd għażiż għalina. Aġġunġi un posto a tavola. Ki musical ħelu ta' ispirazzjoni nisranija li jibqa' dejjem in voga, aġġunġi un posto a tavola. U dak il-post huwa l-post ta' forsi xi ħadd li huwa emarġinat imma li għandu dritt isib il-wens u l-għoża tal-familja nisranija. Nitolbu biex is-sena 2016 tkun sena ta' paċi mal-ambjent. Fejn aħna ma nkomplux bil-gwerra kontra l-ambjent, imma nieqfu mill-aggressjoni rejba u vjolenta li tkisser il-ħolqien li bih berikna l-mulej. Nawguraw nitlob li d-don tal-ħajja fis-sena 2016 nirrispettawh sa mill-bidu tiegħu sal-aħħar. Għax dik hija l-barka vera għalina u għal ġenerazzjonijiet futuri. Sejħu ismi fuq uliet Izrael u jiena imberikom. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-yemin tal-Knis. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-sadna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-mafra tad-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Dan l-aħħar jum tas-sena nerfgħu ħsibijietna lejn Alla, ħanroddulu ħajr tal-ġid kollu li tagħna tul is-sena li waslet fit-tmiem tagħha. U fl-istess ħin nitolbuh biex fi żmien li ġej jibqa' jżomm idejh fuqna u jħarisna minn kull erq, ħanibqgħu dejjem sħaħu qawwija fil-verità tiegħu. Għall-mexxejja kollha tad-dinja biex dejjem ifittxu l-ġid tan-nies fid-deċiżjonijiet li jieħdu u bekk jiftakru li kull bniedem tixraqlu d-dinjità ta' eben tant maħbub ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbuk, Mulej, dbiet minn fostna kull tip ta' inġustizzja, ġlied u mibeda. Għamel, Mulej, li kull min qed ibati isib fik il-kennu l-faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk. Mulej, għatina l-grazzja li nkunu strumenti ta' paċi fl-ambjenti kollha li nsibu ruħna fihom, l-aktar net fil-familji tagħna u fuq il-postijiet tax-xogħol. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ilqa' Mulej lil ħutna l-mejtin fid-dawl tas-sebħ ta' wiċċek u għatihom il-premju li għalih tant ħadmu hawn fl-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ejjew insellmu lil-Mama ta' Ġesu fil-festa tagħha. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midin bin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk, Mulej, tilqat talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Billi id-dar tal-Providenza għada se tkun miftuħa biex aħna l-Maltin u l-Awċin kollha nuru solidarjetà u karità u imħabba jixraq li l-ġabra ta' dil-Quddisa nofruha wkoll għad-dar tal-Providenza. Grazzi.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza u Alla, inħossu l-fer tal-grazzja li inti tisra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sina. Il-mulej ma nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajja. U nfaħruk, nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija dejjem Verġni. Li nislek liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-daw ta' dejjem Ġesu Kristu Sina. Li jfaħru l-kobor tiegħek l-anġli. Jqumuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnej Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokoltana nitolbuk qaddishom l-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm
ta' ibnek Ġesu Kristu si li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-mister. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina bħal ħobs, raddek il-ħajn, birek, qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħal kalċi, raddek il-ħajn, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' dem tal-patt il-ġdid li jibqa' għal-dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha trid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek, u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqofna Charles, l-Ispiritu u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jintiksib talik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Għader Missier Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Hen għal-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-santna tiegħek fejn nittamaw aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għaddejjem bis-seb tiegħek bi Kristu sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ħassibna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawit li tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun it-tritin li fis-sema edda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna għal ma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija slimu l-għaqda li trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jmiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Nfakkar illi immedjatament mat-talba tal-Quddisa jiġi espost Ġesu sagramentat biex flimkien fil-preżenza tiegħu inkantaw it-tedew ta' ringrazzjament ċelebrazzjoni tagħlaq mbagħad bil-barka sagramentali. Grazzi. Bitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-Imqazza Marja dejjem Verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Minn fuq il-karti s-sofor issa insegwu flimkien l-innu ta' tifħil l-Alla Te Deum Laudamus.
Sancta Confitetur Ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum Filium Tu Rex Gloriae Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem, non ruisti virginis uterum. Credentibus venia Tu ad exteram Deis sedes in gloria Patris. Tergo quesumus tuis famulis subvenit, cos precioso sanguine redemisti. Salvum populum tuum, Domine, et benedicere hereditati Tuae. Per singulos dies benedicibus te. Dignare Domine Deisto, sine peccato nos custodire. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te.
mis-sagrament tal-aġel, ħalleġinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla era, dak li rekbitinna l-fidwa tiegħek. Inti taħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqassa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-sagrament tal-artar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek mqazza, imbirek imbirek il-fluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Ġusef Marus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek.